Fuq medda ta' 20 sena minn mintu twafqet l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol, l-OHSA għamlet kważi 50,000 spezzjoni fuq postijiet differenti tax-xogħol. L-ispezzjonijiet li saru ivarjaw fuq intrapriżi żgħar sa kumpaniji kbar li jaħdmu fil-manifattura, kostruzzjoni u fis-settur tas-servizzi fost oħrajn. Ma dan l-istazzjon, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Dr. Mark Gauci saħaq li l-att ta' spezzjonijiet juri ir-relevanza tal-Awtorità u kemm għada qrib il-ħaddiem. HSA tagħmel ħafna u ħafna spezzjonijiet, tidentifika dawk is-siti fl-industrija li huma assoċjati mal-ogħla ammont ta' riskju li fil-każ ta' Malta l-istess bħalma jiġri f'pajjiżi oħrajn. Is-settur assoċjat mal-ikbar riskju huwa s-settur tal-kostruzzjoni. Gauci spjega kif dawn l-20 sena l-Awtorità ħarġet aktar minn 3,700 multa amministrattiva li ammontaw għal qrib il-1,500,000 euro. Dawn il-multi ingħataw fuq nqasijiet serji ta' ħarsien ta' saħħa u sigurtà foqsma differenti tax-xogħol li setgħu waslu għal danni fiżiċi, korrimenti jew mewt fuq il-post tax-xogħol. Il-maġġoranza tal-każijiet kienu dwar nuqqasijiet f'sit ta' kostruzzjoni, iżda kien hemm ukoll nuqqasijiet f'postijiet oħra, fosthom fabbriki u stamperiji. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità spjega wkoll kif l-Awtorità ivverifikat ukoll kważi 90,000 rapport fuq tamir. Dr. Gauci spjega li f'dak li għandu x'jaqsam ma' fatalajiet fuq il-post tax-xogħol f'pajjiżna huwa l-aħjar fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li hija ikkonfermata wkoll mill-Eurostat. Huwa kompla jaċċenna dwar il-progress li sar tul dawn l-aħħar snin. Xejriet li kellna fil-figuri kemm dak li għandu x'jaqsmu l-korrimenti kif ukoll il-fatalitajiet fuq il-post tax-xogħol jinduna li x-xejriet kienu konsistentement l-isfel. Ma jfissirx li ma jkollokx sena fej il-figuri jkunu ogħla mis-sena ta' qabel, però meta wieħed ħares lejn ix-xejriet dak li bl-Ingliż jissejħu it-trends jinduna li dawn ix-xejriet huma niżlin l-isfel. Dr. Gauci appella lil pubbliku sabiex jekk jara xi prattiċi tax-xogħol perikolużi jikkuntattja lill-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol qabel ma jitfa' ritratt fuq il-midja soċjali.